Dan il-podcast joffri spazju fejn il-mistiedna jesprimu l-ħsieb personali b'mod liberu u responsabbli fuq suġġetti varji, mhux neċessarjament ikun hemm qbil mal-opinjonijiet tal-mistednin. Għalhekk nistiednu lill-udjenza sabiex tevalwa l-argument miġjub u bl-ebda mod ma jsir attakk personali fil-kummenti. Hija l-intenzjoni tal-produtturi li dan il-podcast ikun spazju fejn il-libertà tal-espressjoni tiġi dejjem imħarsa b'responsabbiltà u b'rispett sħiħ. Perhaps we need some outside universal threat to make us recognize this common bound. I occasionally think how quickly our differences worldwide would vanish if we were facing an alien threat from outside this world. Nilqakom għad il-podcast tal-lum. Nibda biex nirringrazzja l-sponsors tagħna. Il-Wall and Floor Solution, Vajlo, kolkom bżon twaħħil ta' madun u affarijiet oħra, nassigurakom li xogħol sew, jien lilu qabbat. Nixtieq nirringrazzja wkoll il-patrickprince.com għal diversi filamenti, printers u aċċessori kif ukoll jagħmlu merchandise bħal Max, brieret, flokkijiet u affarijiet oħra. Nixtieq nirringrazzja speċjalment li Tri Auto Motors, iġibu 4 karozzi ta' Vieru, Classics imma jisom ħirġin mill-fabrika ta' mix-showroom. U nixmun caterers tal-li oġbu jġibilna l-pasti bħas-soltu. Daw il-muffins motivazzjoni biex imur il-ġim kun nista' nikol iżjed minnhom. Mela, grazzi Kit, għandar boħra tal-li terġenti. Vera tajnuna. Mela Kit, l-esperjenza tal-hipnozi kif ħassejtek? Għaxina fil-bidu ma konx nemmen, ġifieri ma kif għamela lili, Alla ġabni ġo post minn u kienet emozjonali ħafna lija. Ara, jiena kont nemmen, ġifieri mhix xi ħaġa li jiena ma kontx nemmen biha l-hipnożi, ovvjament qatt ma għaddejt minnha. Imma li ma rridx nipprepara lili nnifsi għaliha, ġifieri ġejt hawnhekk u jiena tat let go of everything, ġifieri sempliċement tat ħanpoġġi bel-qedemmek u ħanifollow l-instructions tiegħu. Jien kull ma għamilt effokajt fuq leħnu ġifieri. Mbagħad ovvjament u jibda jgwidak u biex intik naqra eżempju ta' x'bdejt inħossi jiena kienet illi mela inti isek dieħel into meditation bil-mod il-mod, tirrilassa u bdejt inħossni isni xkora patata u iktar ma bda jgħaddi l-ħin iktar bdejt nitqal. So jiena fejn nilqa' mhux ħażin. Isni xkora patata vera. Imma bdejt inħossni nitqal u kull darba li beda jgħidli ħin minnhom qalli uża l-kelma melting. U vera, bdejt inħossni isni qed indub, letteralment, isni bdejt insir parti biċċa sħiħa mis-siġġu. Ġismu bdejt inħossu ġifieri mux ħanajlek ma stajċ inċaqlaq subajja u idejja ta' ġifieri, mux hekk għax jiena kont konxju l-ħin kollu ta' dak kollu li kienet jiġri, li kont naf li qiegħataw, ġifieri forsi n-nies jaħsbu li jiena kont le, ma kontx jien kont f'sensija. Però kont tant irrilassat li moħħi qisu jidħol ġo trans. Da bħal meta inti qed tieħu pjaċir tagħmel xi ħaġa għax hekk inħobb insejħilha jiena n-nies issa jafu jiena fotografer meta nkun qed nagħmel dak li nħu pjaċir, dak li qed niffoka fuqu. Inti awtomatikament tiġi isek ġo trans. Tant tiffoka, tant tibda tieħu pjaċir tagħmelha li dak kollu li għaddej madwarek isek tinsih, isek inti ġast qed tara l-oġġett li għandek quddiemek. U jien hekk għamilt. Jiena bdejt nifollowja id-direzzjoni tiegħu, bidi jgħidli issa tara hekk. Issa ovvjament dawn l-images ma bidix jipproġektjahom li hu. Jien bdejt nagħmelhom, jiġifieri hu kull ma qalli ħantik eżempju, ħin minnhom qalli qiegħed ġo foresta u qed tara taraċ. Dak il-ħin it-taraċ jiena immaġinajtu tiela l fuq. Jien immaġinajtni qiegħed ħanitla'. Però x'ħin qalli tinżel dak it-taraċ, isu moħħi għamel adjustment.
Isni f'daqqa waħda jiena sibt ruħi fuq u qed nara niżel dak it-taraġġ. Fil-mument meta qalli illi ħammur lura u ħanibda nara li l-nifsi niċkien fis-sens ta' età. Għallissa minn 46 għandek 20 jew kemm qalli, u mbagħad għandek 15, ma nafx ma niftakarx, ma naf li beda jmur li step by step fi żminijiet tiegħi. Fil-mument li qalli you are on a puffy white cloud. Dak li vera bdejt nara, ġifieri bdejt nimmaġinani qed nimmaġina li l-nifsi qiegħed vera fuq sħaba niflowtja, qed nara dak is-sema blu sabiħa dak id-dawl. Daw ma kollha mill-immaġinazzjoni tiegħi ġifieri. Meta mbagħad qalli ħan jieħdok ġo a happy moment u qalli qed nara li l-nifsi ta' żgħir u wara ġabni konxu wara li għaddit il-hypnosis, wara ma qalli xu isa qed fuq qed tqelleb album tar-ritratti, dak il-ħin vera bdejt nara, dak il-ħin ma bdix tiġini f'moħħi tal-album, imma wara hekk iddiskrivejt ajwa, bdejt nara isu album tar-ritratti. U kien hemm mument fejn rajt li l-nifsi u bdejt narani b'ġakketta ħadra. Rajtilna ritratt. U rajtkom ir-ritratt wara. Bdejt nara li l-nifsi b'ġakketta ħadra, għax issa ovvjament jiena għandi r-ritratti sommi u missieri għadhom kemm ħallew naftit ilu. Allora ovvjament l-aħwa ħadu ritratti tagħhom, jien ovvjament qbatt ir-ritratti tiegħi ħallejthom ġo kaxxa fil-garaxxa issa xi mument noqgħod niskenjhom, però ma kellix ċans noqgħod inqellef fihom, però jista' jkun illi dak ir-ritratt jiena mill-memorja tiegħi kien arkivjat, ovvjament kont insejtu, u qisu tala' quddiem għajnejja. U qed nara dan it-tifel. Dik il-ġaketta ħadra, naraħ bi-stripes bil-kolor hawnhekk fuq idejh. Bdejt nara ġiex żewġ tibniet warajja. U qed naraħ letteralment. Dak il-ħin forsi ma nafx forsi n-nies ma ndonawx jew kien hemm min induna. Dak il-ħin emozjonajt ruħi. Ma nafx hekk tiftakarx. Mhux hekk ġrali jiena bħal. Bħalma ġralek inti. Emozjonajt ruħi mhux għax għaddejt minn xi ħaġa kera, mhux għax għaddejt minn xi ħaġa ħażina. Għax kont happy għall-lost jew. Laqqas ta' sajan, ħanajlek ġarali. Rajt li l-nifsi f'mument vulnerabbli. Llum il-ġurnata rajt tipo kbirt il-familja tiegħi, tipo min jarani jara l-imiċ tiegħi jgħidu da ma jibża minn xejn mhux vera, ġifieri qalb ta' ġunġlien għandi. Ma rajt li l-nifsi f'mument ta' vulnerabilità u dik emozjonatni. Għax jiena xtaqt inkellmu l-dak it-tifel, ma kontx naf kif. Tipo kelli ħafna xi ngħidlu l dak it-tifel tipo ma kellix kontroll. Di mhijiex ħolma. Fimt, tajli fil-ħolma għandek kontroll, morrajt lucid dream ikollok kontroll. Di ma stajx nikkontrolla u ngħid ħankellmu. Issa dak it-tifel ma kienx qed jarani lili, jien bdejt nipproġetta dawk il-videos ġo moħħi. Imma mbagħad meta minna il-hypnotic regression, ġifieri tal-past life biex niftehmu. Tħalt fid-dettal fi għaj. Essaċ, ma tħalx daqsek fid-dettal. Pero ħanajlek x'kienet il-biċċa xogħol. Meta beda jgħid li ħares l-isfel fej qiegħed x'inti liebes. Ma niftakarx eżatt x'qalli ta' ġifieri qed nipprova niftakar mill-memorja. Inti tibda tara lilek innifsek in first person. Ġiena f'daqqa waħda sibt ruħi, qed nara xena quddiem għajnejja ta' ħdura, blat, meta saqsini fejn taħseb li qiegħed. Da kieku tara tabella u tajt isma' Scotland, Ireland. Ngħidu Scotland, Ireland, imma da ma kienx hemm miktub. Għax xi ħadd għandu kun il-bieraħ rajta, xi ħadd saqsina. Kien ikun interessanti, u vera interessanti bħala mistoqsija, kien ikun interessanti kieku saqsejthom
flima sena qiegħed. Alright, kieku kelli mezz biex inħares lejn arloġġ jew kalendarju. Mhux hekk? Jew immaġinajthom dawn l-affarijiet kont ngħid isma' f'dik is-sena. Da jiena qiegħed ġo post, qed nara post, qed jitilgħu li dawn il-flashes. Ta' post li bdejt nara. Ma nafx fej, meta, fix ħin. Ħaġa li naf meta saqsien jekk hux daylight jew night time. Għatlu daylight għax bdejt nara x-xemx, bdejt nara d-dawl, bdejt nara s-sħab, qisu mal-temp, bdejt nara il-mewġ. Oħi minnhom nara din il-lighthouse, lighthouse bajda. Sejna l-lighthouse. Unconsciously ħanajt, unconsciously attracted lejhom għax għandi ħafna ritratti. Ejwa tal-lighthouse. Fil-fatt wara bdejt infittixhom biex niftakar x'għandi ritratti tal-lighthouses. Tajli kont insejthom, le ma ġax kont insejthom, imma mhijiex suġġett illi normalment nitkellem fuqha. Diġà sempliċement jiena bħal meta inti. Tkun qed tara t-television, tiġrili ħafna drabi. Tkun qed tara t-television inti u tonos, meta tonos inti, isu toħlom ħolma qasira ta' kważi split second, imma lik tkun ħafna. Ġifieri. Ma tiġrilix qed jgħinni. X'inhi? Ma tiġrilix eżempju li. Le tiġrili ħafna, jiena ġieli pereżempju nkun qed nara xi ħaġa bħal bieraħ stess, għallek dimt il-sien illum kemm nista' nitkellem. Ejja, għax tkun ħajjin qed nara pereżempju xi podcast jew xi ħaġa ma bdejt nara xi ħaġa fuq YouTube u nost. Beraħ fil-għaxija. Dak il-ħin inti toħlom ħolma sħiħa. Astja. Ħolma sħiħa. Jiena eżempju meta vera boring l-irqad tiegħi għax qed norqod u bub. Ġejt qomt. Noħlom ħafna jien. Noħlom ħafna u ninsieħ. Dik hija l-problema li ġieli ninsieħ, il-biċċa kbira ninsieħ ngħidlek. Imma ġieli meta nistejqer meta niġi tiegħi u ngħid orrejt ħolma kienet. Fimt, ġieli kienu ħolm koroħ, ġieli kienu ħolm żbieħ, ġieli kienu ħolm normali. Imma dak il-moment bdejt nara biex niddeskrivi x-xena. Bdejt nara żewġ blatiet kbar, blat, meta ngħid blat. Cliffs bl-Ingliż hawn xtajdlhom għoljiet. Żewġ għoljiet hekk V-formation u fin-nofs qed nara din il-lighthouse bajda. Ġifieri wiet qed tgħid malura V. Jew. Ħanajdulu wiet. U qed nara lighthouse hemmhekk, ġi qed nara l-pathway hekk li twaslek għalija u qed nara l-lighthouse. Da tinsiex dawn huma flashes, ġifieri jiena qed nara isu ġibt li ritratt qudiem wiċċi hekk u f'daqqa waħda ħattuli, mbagħad ġibt li ritratt ieħor hekk bdejt nara. Minnhom qalli ma nafx hekk kienx mara jew raġel u hekk kienx saqsini iktar. Jekk kienx mara jew raġel, dak il-ħin ma kontx naf. Tipo x'nagħmel hekk. Dak il-ħin naqas. Però minnhom għamilt waħdek jien u rajt idejja u bdejt nara idejn kienu jidhru ta' raġel, però bdejt nara idej. Somor u ta' xi ħadd anzjan, ġifieri ta' xi ħadd xieħ, kelma xieħ li ngħid kelma xieħ, kelma sabiħa. Bdejt nara xi ħadd xieħ. Minnhom rajt kelb. U minnhom saqsini x'tib ta' kelb hu, ma nafx, ma nifhimx fil-klib, rajt kelb. Bas inti ta' għattus għandek. Żgur, jiena klib nħobbhom, l-annimali kollha nħobbhom. Preferi għattus. I'm a cat person, ġifieri, fimt il-għattus tiegħi naduraħ jonqos, insomma mhux jonqos, naduraħ. Ġaqat ma kon noħlom li kieku jkolli kelb. Ma bdejt nara dan il-kelb u minnhom saqsini x'tiepu. Wara, għax bekket innamlu din, għax wara jien għamilt naqra riċerka. Wara insomma, saqsini xi ħaġa oħra, saqsini ħadni lura. U dil-persuna bdejt naraħħa, itħares minn fuq din l-olja, minn fuq din il-cliff, lejn il-horizon, ġifieri qed nara l-baħar, qed nara l-mewġ, qed nara l-baħar tiela mal-lighthouse, u qed nara ħares jekk isu fil-vojt, isu jikkuntempla. U minix ċert jekk ħassejtnix li qiegħed bidejja wara dari, bidejja wara dari qed inħares lejn il-baħar. Għax dawn huma kollha sensazzjonijiet. Jien għatlu li kont waħdi.
Ġifieri meta saqsini jekk hemm xi ħadd miegħi jgħidlu li kont waħdi, diġej għalija għalhekk qed insemmi issa. Mbagħad ħin minnhom qalli ħammorru lura għal dak il-punt fejn din il-persuna ovvjament skadilha l-ħina u skadilha żmien. U miet, jiena ma rajtux imut, ma rajtux jaqa', jien kull ma rajt din il-edge tal-cliff qed nara isa forma ta' vijek, isa nafx, biex nispjega kif kienu dawn il-cliffs, ma kienux il-cliffs bħal ta' Malta, blat bħal ma naraw ta' Malta, ġifieri blat solidu, dak kien qisu iktar ħamrija kompattata bil-mos fuq, dak il-ħaxix żgħir baxx. Kullum kien ħdura kien hemm sabiħ, u l-blat kien iswed ħafna mill-blat. U din il-persuna ma rajtix iżjed, jiena dak il-ħin. Tajli kif emozjonajt ruħek f'tat-tifel u f'dim emozjonajt ruħek meta il-past life tiegħek qed taraħ imut. Ma rajtux imut. Jien kull ma rajt ħassejt iktar milli rajt illi hemmhekk ġara xi ħaġa ħassejt li kienet accident. U għaddiet insomma, mbagħad ovvjament raġa' beda jagħmel il-healing fuqha u daw l-affarijiet kollha, mbagħad raġa' laqqani ma' dak it-tifel miegħi innifsi u bdejna nagħmlu dak l-exercise tat-tifel li għandu dak il-backpack fuq daru mimli kodba u ritratti li kienet ħanajtek tixabbaħa mal-problemi u mal-baggage tiegħi tul ħajti ovvjament għal min forsi ma fehmix dik il-ħaġa. U beda jgħid li qatta insomma warmi dawk ir-ritratti minn għamillek il-ħsara u so whatever. U mbagħad fl-aħħar qalli waddab qal il-basket ukoll bħal speċi kienet bdejt naraħħa ċara ġifieri, bdejt it relieves you ta' ġifieri dak il-ħin. Daħħar wara li għamilni insomma tħalt deep ġofi għadja l-bid lostja bitċi xogħol u skoprejt li eżempju postijiet fej jużawa bħala terapija, men. Fimni, Andrew sallum il-ġurnata. Eżin, per eżempju, kif taqbad tejlek daqs li kieku hija option biex in-nies jużawa biex tkun tip ta' healing, għaw Malta ma nafx jekk issirx dil-biċċa ta' xogħol. Ħaxin għall-Andrew naf. Andrew hypnotherapist. Ejja, mhux hekk. Jiena ħassejt li għamel miegħi Andrew kienet healing exercise. Għax il-fatt li għarajt ħanajdu dik tal-hypnotic regression li inti għarajt tmur l-ura fil-ħajja preċedenti tiegħek, njaf kemm il-ħajja kellna, kollha kemm aħna njafx. Fimt? Jien insertajt ma nafx, immaġinaj dik ix-xjena. Rikki kemm mara. Rikki kemm mara? Mara minn għalija. Ma nafx insejt. Smajta ta' Rikki ma jidillix laqallu l-mara. Mara x'kien, jew raġel kien Mirko. Raġel. Ma jidillix li smajta. Kontet nonos xienet nisma' ħaxra għadni li Andrew. U jiena rġajt smajta u ngħidlek il-verità raġa' isu daħħalni fiha bdejt. Raqdek men, bdejt nara dawk ix-xjeni rġajt, fattatlu l-bieraħ kombinazzjoni. U tħossok relieved, ġie kif toħroġ minna tħossok relieved. Però, ovvjament, jien bdejt inħoss li dak ir-raġel kellu konnessjoni ma' dik il-lighthouse. U hemm minnhom għatlu ma nafx għatlux xin il-konnessjoni ta' dan ir-raġel ma' dik il-lighthouse, imma il-mod kif kien liebes. Għax hemm minnhom saqsini x'inhu liebes. U jiena ma stajtx inkun naf x'kien liebes. Da ħanajlek sejjan da m'hemmx mera li inti qed nara, jiena qed ngħidlek illi I am embodying him, ġifieri jiena qed nara in the first person. Mhux in the third person qed naraħ bħal met nara lilek hemm. Jien bdejt inħossni jienu, mhux bħat-tifel, it-tifel bdejt nara hemm. Inti tara hekk biss. Jien bdejt nara hekk. Il-flashes li bdew jiġuni f'għajnej hekk kienu. Però l-unika ħaġa li naf li rajt li kien libes isu coat tal-pannu. Isu bħal fi żmien il-blazers tal-iskola kienu jkunu tax-xitwa tal-pannu, ma jien ma nifhimx dawn l-affarijiet. Naf li rajt buttuni kbar hekk ishom blu jew sowed. Se jgħidulu. Double breasted.
Però mbagħad ħin minnhom Endru meta għalli issa ridek tħares fajnieħ. Ara il-poter tal-kelma kemm kbira. Kif għalli ridek tħares fajnieħ? Kif stajt inħares fajnieħ jekk jiena u f'daqqa waħda kif għalli ridek tħares fajnieħ qisu. Bħal ġi qudiem wiċċijek, isu with a fish islands, bdejt nara hekk. Nara ħajnieħ, ċilesti, kulur is-silġ. Nara imkemmex, kellu l-eyebrows tiegħu hekk bux ikbar. Għax Fabio għalli ma kif dejjem xi ħadd cool. Għatlu xem cool, għatlu fraġel xieħ bushy eyebrows. Fimt, kiku għatlu li konċe rockstar. Fimt, najt ejwa cool tal-ġenju għatlu Napoleon. Imma, insomma, minnom meta għalli għarak kem xie messaċ li jishtiq jgħaddilek. Jimdejt naraħ qoddi wiċċi jek. Imma mbagħad jien ma sajċ nitkellem, ma konċ naf kif naħan ikkomunika miegħu dal-bniedem, imma awtomatikament qisu ra li moħħi u għalli stay away from people. U kien messaġġ tal-ġennax ma mhux ħan iddejaq ngħidha stay away from people, ġifieri, ħafna mid-drabi ġerment in-nies taċ-ċirku tiegħi li nħobb min ikun bħali l-pija ma nħobbx immur fejn ikun hemm ħafna nies. Ġifieri unconsciously. Issa, ħan nasal għal-punt ta' wara l-hypnosis. Jew wara l-hypnosis peress li jiena bdejt assoċjajt il-din il-persuna li kellu x'jaqsam ma' din il-lighthouse. U lighthouse hija landmark. Ma mhux din nitkellmu rajt dar f'nofs salqa. Da jekk huwa caretaker ta' lighthouse, din lighthouse hija landmark x'imkien ġo xi pajjiż. Issa jiena fil-bidu bdejt ngħid Scotland, Ireland, jew x'imkien l-Ingilterra. Allura għattat, mela jekk dana kien il-caretaker ta' din il-lighthouse hija landmark, il-caretaker dana jeżisti reġistru ta' dan il-persuna li kien jħoħsib din il-lighthouse, għat mela jiena għandi klu ta' biex miet waqa' minn ġol cliff. Għatmela it's a tragedy, għatmela din hija documented x'imkien. Mela jiena kelli clues ta' raġel li kien caretaker ġo lighthouse. X'imkien xi pajjiż simili tal-Ingilterra, Irlanda, Scotland. Seta' kien Iceland ukoll, ma nafx. Ma jien dak il-ħin nimmaġinajtu li x'imkien l-Ingilterra, Scotland jew Ireland u hekk f'dak l-akwati. Allora x'għamilt? Għamilt riċerka fuq l-internet u bdejt ngħid, bdejt intija keywords. Lighthouse, caretaker, tragedy, fall from cliff, u dal ħafna keywords. U ma bdew jitilgħu li xejn. Mhux ma bdew jitilgħu li xejn, ma bdew jitilgħu li xejn relevanti ma' dak li bdejt nara jien. Sibċ informazzjoni fuq mara caretaker, beda jitla li xaħat xi lighthouse keeper li kien strumentali f'D-Day, m'għandix idea ma qatx naqraħħa, għax meta rajta li m'għandix taqsam ma dak li bdejt ngħid jien, just niskrolja, ma bdejt insib xejn, da Ireland. Għax jiena l-iżball li bdejt nagħmel Ireland bdejt nikteb għax ma nafx għalfejn. Ħassejta li kienet l-Irlanda. Mbagħad qed tħambiddel naqra il-location, u tajtu Scotland, u l-istess ma bdejtella li xejn, bdejtella li ħafna affarijiet m'għandhomx jaqsmu. Għatħantiħi okej. U telat li. Stja, tqabbadni l-bart anke ngħidha. Telat li. Lighthouse ġo Land's End, l-Ingilterra ġo Cornwall. Fejn jiena għandi konnessjoni kbira miegħu il-post. U hija post fej fit-2017 zort, jiena u ħabibti għaj Duncan. U mill-ewwel kif wasalt f'dan il-post, eċitajt ruħi, jiena bnidemek, nemozzjona ruħi ħafna. Ma nafx, ħassejt connection kbira mal-post, insomma. U għaskon naf li kien hemm lighthouse, per eżempju, ma konx naf.
Jien kien hemm ċertu żewġ suġġetti li xtaqt niġbidhom. Kien hemm taħdel ritratti wkoll. għandi ritratti tagħhom, ma tal-Lighthouse ġibtu fil-background mingħajr ma naf li hija Lighthouse dik. U telat li din il-Lighthouse. Ġibta fil-background tal-ritratt. Ġibta fil-background mingħajr ma naf li hija Lighthouse, sibtu blat. X'qas biss konna naf li hemm Lighthouse hemmhekk. Meta kont qiegħed hemm. U dan insomma meta mort fit-2017 ħanajt storja qasira żgħira ftit qabel xi 6 xhur qabel kont ħadd infection fis-sinus, kont qiegħed camping, ħriġt fit-tard, ovvjament kelli bżonn nagħmel pipi. U ħadd riħ, ħadd sinus infection, jien persuna ma nħux mediċini, traskurajtu talali għal vestibular nerve ta' wednejja tax-xellug. U spiċċajt qabadni vestibular neuritis jgħidula VN. U dina għamilt xar ma stajċ nitċaqlaq minn ġo sodda. Spiċċajt għamilt 3 xhur ma nistax insuq, għaxin kont 24 hours stordot laqas niftaħ għajnejja la naqra ktieb, la nara television, la xogħol ma kont qed immur u offendon niftakar. Imma rrid bil-fors immur f'dan il-post. Kienet ġejja l-xisimha u l-trip kienet pjanata u ma rridx nikkanċella. Sieħbi ieħor beda jgħidli nikkanċellawha, t-tabib kien jgħidli u t-tabiba x'kienet tgħidli kkanċellaħħa, jiena ma rridx nikkanċellaħħa tliet jiena għat trip għat jiena ħanfiq. U fiet. Imma kont għadni minix 100%. Allora anke fejn it-fasaqja kont noqgħod naqra żgħir attent. Ironikament, kont qed nixbet ritratt ta' blat jgħidulu Armor's Night. Madonna. The Armored Knight. Da suġġett dan il-blat jismu The Armored Knight. Kelli ritratt anke fl-exhibition, Mirko, insomma kinti tiftakru. U dajna u nixbed dan il-ritratt, trid dokumenta dak x'kont qed nagħmel, x'kont għamilt video qasir bil-GoPro. U dak li biċċa ġewbija u xtajdulu Gorilla Pod, batt il-GoPro, kien hemm biċċa blata hekk, tlajt fuqha, għamilt il-tripod hemmhekk u mart li saqajja fil-vojt. U naħseb l-unika darba f'46 sena li ġejt wiċċ imbuċ mal-mewt. Għax niftakar grand fight ma dan il-ħamrija, għax isu ħamrija kompattata, saqajja ġiet fil-vojt u letteralment isni ħanaqa l-isfel ġifieri. Jiena kont ħanaqa hemmhekk, letteralment kont ħammut ġifieri. U minn hemm insomma qabad saqajja u tlajt. Ġifieri għal xi xed ngħidlek. Ara daqxie il-kombinazzjoni. Dil-persuna meta hemm. Jien għandi connection kbir hemmhekk, ma nafx għalfejn ħassejt illi għandi connection kbir hemmhekk, ġifieri daw l-affarijiet jiena hawn qed naqrahom qed narhom ġifieri qabadni l-bard. Meta rajt ir-ritratt tal-Lighthouse, ma kienx eżattament kif iddiskrivejta jien, però insertajt ritratt mill-angolu, mill-viewpoint ta' kif rajta jien. Iġifieri, għax hekk tara din il-Lighthouse fil-verità għandek il-Lighthouse u qiegħda qisha fuq island għaliha. Jiena qiegħda on the edge of a cliff. Alright, qiegħda on the edge of a cliff ma tal-island, mhux tal-art tal-mainland biex niftiehmu. Jiena bdejt ngħid, meta bdejt nara r-ritratti tagħha bdejt ngħid jien fej rajthom imma dawk il-vis. Hemm ċertu angolu fejn inti tara l-blat u qed tarah qiegħed hekk. Jintaqa'. Jiltaqa' men taf inti. Inti jekk qed norik maklilek u l-widna minn tixtara, inti ħatajli m'għandix widna. Dawar hekk ħatara l-widna, ġifieri l-perspettiva tagħha. U kif rajtu dar ritratt, battela l-ritratt ieħor bil-mewġ tela ma' din il-Lighthouse. Men, huma kollha xien li kienu familjari ma' dak li bdejt nara jien. Ma l-biċċa tax-xogħol qedaw, li da sibt gazzetta jien. Dated 1887, 1887. Astja. U dak kien hemm dan il-caretaker, ma nafx ismu, kun jomu naf, Boyle, B-O-Y-L-E. Nistgħu tfittxu għassa Mirko jtallanki dak li sibtiena. U dan kien caretaker ta' Longships Lighthouse li qiegħda ġo Land's End, Cornwall. U da waqa' u miet. U meta waqa'
xaħġa li jiena ma t-tiex, xaħġa li jiena ma rajtiex, anzi jiena għatt li kont wahdi, kienem tnej minni soħra miegħu. U daw provaw jitfawlu ħabel, u waqa ma nafx kemm xi 30, ma nafx, ma niftakarx ekkux meters jew feet. Wadbulu ħabel u da ma stax kien unconscious diġà ġifieri. Allora mbagħad meta tibda tara daw l-affarijiet kollha, kombinazzjonijiet, mbagħad jien għandi connection mal-post. Kienet esperjenza ħanajtek illuminanti għax għala bdejt ngħid istja allura mela dak li bdejt nara. Ma kienx hemm ritratti jew? Le. Issa. Konna naraw kif kont past life. Proset, issa. Ma kont ikkonferma wkoll. Żgur. Bil-Malti biex kun taf, u battilkom lilkom, battal l-Andrew koll. Jiena sibt il-Visitor Center tal-Enzent li għandhom xaqsmu mal-Longships Lighthouse u koll. U battilhom email. U għattilhom insomma li jiena t-namel reċerka fuq il-Lighthouse Keepers tal-Ingilterra, insomma taf inti, dajk ħanajdilhom isma' jien għamilt past life regression. Għala da Fimtu ta' ebla. Mhux hekk naħseb. Palma qalu li ħafna nansam. U ja, allora ma rridx noqgħod ngħidilhom dat tip ta' stejjer, għattilhom għatta parżiet nagħmel riċerka fuq il-lighthouses. U semmejtilhom dan il-każ u battilhom anke dik il-kataw tal-gazzetta. Għattilhom u nixtieq informazzjoni fuq din il-persuna u ritratt tiegħu. Għad il-persuna ma sibx ritratti tagħha, u rajt 1887. 1887 il-fotografija kienet dak iż-żmien kienet riservata għal ċertu nies ta' ċertu kalibru. Ġifieri biex ikollok ritratti jak meħud fl-1887 kien naqra Iebes ħafna. Allora nifhimha li forsi ritratti jew dil-persuna m'hemmx. Fimt? Imma b'xi mod jekk ma kienux jieħdu ritratti xi ħadd pinġieħ, nixtieq inkun naf. Wiċċu kif kien. Għax orajt, jien tajli ħat konfermata dak kollu li għat u dak kollu li skoprejt. Ħanajdu hemm ħafna similaritajiet għal kemm jien li kont kien waħdu u da ma kienx waħdu. Imma l-bqija kollox ġifieri iġġelja. Imma kuj kolli dak ir-ritratt u nara l-istess persuna li rajt jien ngħid. Jien xilek pinġeħ kit. Impinġiħ forsi le, ma nsib li xi ħadd jixbħuna jlek jixbaħ lil dan ejwa. Astja? Ejja. Interessanti. Dak il-moment ma taqalli Andrew ħares le look him in the eye, għalli eżatt għalli look him in the eye and ask him questions. Dak il-ħin qisu. Isu nqala minn ġo fija u ġi qudiemi, u qed nara hekk. Da ovvjament huma immaġinazzjoni ta' x'inti wara Andrew beda jgħidla għalli inti għalli tibda timmaġina, għalli ma tibda timmaġina minn ġol arkivju tiegħek ġifieri, minn ġol hemm min jgħidulhom Akashic Records, hemm ħafna affarijiet biex tista' ssejjelhom. Nemmen il-memorja naħseb iġġorra miegħek ir-ruħ jgħidilha li trid. Il-Hindu jagħmlu Akashic Records. Eżatt. L-axħar għat nidħolna. Naħseb li aħna meta narġaw nirrinkarnaw b'amnezija ġifieri, tinsa xi tkun biex tkun għaddejt min jaf kont xi mara xi darba min jaf. Forsi ma tinsix kollox imma ċertu affarijiet jien naf jaqgħu imprinted hemmhekk. Naħseb illi għalhekk kultant naħseb illi pereżempju meta kont qiegħed l-Enzend ħassejta dik il-connection. Issa jiena ġas biex kont taf l-Enzend konti li biex immur snin. Dak iż-żmien kont insegwi persuna fotografer. U da kont rajt dokumentarju qasir tiegħu u kif rajt il-post dak il-fog hekk fil-għodu kmieni. Ta' il-mara konna ngħidilha u rrid immur konna nagħmilha hawnhekk rrid immur hemm suġġett u rrid nixbet ritratt tiegħu. U meta kont qiegħed hemmhekk, ngħidlek kan niftakar tant emozzjonajt ruħi illi xejn kont isni fis-seba' sema. Ifhem, ma nafx jekk.
Xi ħaġa hija stramba di tal-past life, simma mbagħad meta tara dak il-kasta dak it-tifel li kien mitjaw il-past life tiegħu kien pilot u miet. Pilot. U mbagħad meta beda jiftakar fil-memorja tiegħu ta' meta kif miet u x'ajruplan kien isuq, ġifieri u kollox. U mbagħad kienu ħaduh ġolaqa mhux milaqgħu xejdula. Il-taqa mal-veterani. Mal-veterani u beda jsemmihom bisimhom kollha rafhom. Ġifieri hija stramba u l-familjari li kellu dal-pilot qabel. Per eżempju, l-loħtu ħadd ma kien jgħid għen u Eni u kien jgħid Eni. Ġifieri naħseb u hemm dik l-istorja ta' dik it-tifla li kienet fil-year 3 jew year 4, year 3 kienet titkanta l-innu kollu mill-bidu sal-aħħar tal-daraw tal-ewwel gwerra dinjija tal-Ingliżi. Issa, ma nafx biha. U qatt ma semgħatu ġifieri dal-innu. Imbagħad hemm l-istorja ta' Omseti. Omseti wkoll. Milux miet dik. Li sabet il-ġnien. Ġifieri. Dik kienet tifla. Dik kienet tifla kienu ħaduha ġol. Le, ma qabel kellha accident dik it-tifla. Kell-accident. Kell-accident u dak l-accident triggerjala. Eżatt, il-memorji tagħha. Dik kienet qiegħda ġo minn għalija Natural History Museum ta' Londra, ndekun, u hemm is-section tal-Eġizzjani, u għandikun għarfet xi ħaġa minn hemmhekk għandikun minn hemmhekk bdiet l-istorja. U dik hemm riċerki kbar fuq dik il-mara u Omseti. Hemm ħafna żied każijiet ta' hemm dik l-Indja kien hemm waħda kienet huwa l-Fitz. U mbagħad darba fost l-oħrajn tagħha Fitt u nbidlet il-personalità tagħha, nsejt jisimha, għandi jisimha Stramp. U pratikament di batet litri fejn kienet tgħix qabel u ġie raġel l-eks raġel tagħha stja. Ma kienet ilha mejtaj u mill-lider kienet qatleta oħt insomma Oħt il-raġel tagħha kienet qatleta, irrakkuntat hemm ħafna każijiet hemm ta' dak it-tifel. Hemm ħafna każijiet. Ma nafx ta' Ireland jew fejn. Tal-Mannara ġorasu li għallhom ħanurikom fejn qiegħed mitfun. U ma ħabbat il-bib ta' minn qatlu, niftakar dik l-istorja. Ġifieri hemm. Li nemmen fir-rinkarnazzjoni qatt ma kelli dubju fuq jien. Pereżempju sajjan darba minnhom kont qed nara Voyager. Isir kun nar ta' 2. Ili naraħ naħseb ili naħxi 20 sena. Qabel kien jismu nsejx kien jismu qabel. Jew għadnina jatlu Voyager, l-antik għandu għadnina jatlu Voyager jien, għax illum nsejx sar. U da kienet iġib fuq il-Portugal. U da minnhom għadin naraw, qed naraw il-programm. U jġib isu torri. Qed naraħ spiral. Niftakar il-mara dak il-ħin, qed naraħ hekk fuq is-sofa nattela Sintra. Hekk għattela Sintra. Ħedi għattieli. Għattielek? U l-mara semmatu jgħid, u f'daqqa waħda għal Sintra. Għajna f'qalbi għattattu jien kif il-lostja konna f'jismu. Dal-post qatt ma rajtu jien qatt ma mort, Portugal għadna qatt ma mort issa. Spost taw is-sena d-dieħla ħammur. Minnhom il-mara għalt li mara għalt li morta hawnhekk għattela li għattela ma nafx għattela kif naf li jismu Sentrajn. Għatħem minnhom hekk huma u mixjin għattela ħanar, għattela isni, għattela dal-post isni nafu. Ta' min żgur qatt ma mort. Għattela fit-tarf, għattela meta jasal fl-aħħar, għattela hemm isu funtana, għattela hemm markata, għattela hemm naqqax isa warda. Għaddew minna, u rajta. Għamara, għat li rajtu fuq l-internet, jow jek għattela li għattela, għazbis konna fli jeżisti dal-post jien. Bada għattela forsi għattela xi darba għattela kont xi reincarnation, jien naf, kont mortem jien naf. Stramp ħafna da s-suġġett, tifhem. Ma naħseb li għandu x'jaqsam mal-kuxjenza, kollox il-kuxjenza.
anki di tal-out of body experience fil-bidu għonnejti fucking tal-imġienen jew in-nies qed jihipnotizzaw lilhom infushom biex jiġu f'dak l-istat. Għadha question ġew moħħi ġifieri x'inhi l-ħaġa. Inti għamilt kellek esperjenza sabiħa tal Għamilt 4 darbiet issa rnexxiet li fem. Imma il-ħaġa xorta għadha question mark. Jekk hux qed jipproġettja moħħi. Jekk hux jien naf qed nitfa' moħħi f'dak l-istat li imma l-ħaġa hija stramba li dejjem l-istess proċess. Meta inti pereżempju inti provajta. mhux hekk. Inti teħel f'dik il-biċċa li dejjem neħel jiena wkoll. Jiena nexxiet li darba biss nexxiet li. Hemm dik neħel kull darba. hemm dak l-istage fejn ġismek jibda jivvibra men, u mbagħad kif jivvibra tħossok ħiereġ hekk. U dejjem kont qed neħel ġo l-istess post ġifieri ġo l-kamra tiegħi. Nara lili hekk il-qara taħt il-liżar u ma kontx qed nimxi l-ewwel 3 darbiet. Imma issa qed nitkellem ma' ħafna nies. U mill-lider tiġrilhom awtomatika hekk pum mingħajr ma jkunu qed jippruvaw jagħmluha ġifieri mingħajr xejn ġast taqbad u tiġrilhom. U tiffakkjhom men. Tiffakkjhom ħafna. Issa jiena b'dawk it-tons skoprejt li b'ċertu tons jirnexxieli u b'tons oħra ma jirnexxielix. Għalhekk qedlek l-aħħar darba jien naf provi b'del it-tons. Għax hemm diversi tons differenti. Jien sajan, jien mhux qed nuża l-istess tons. Jien għatlek qed nagħmel il-gateway experience. 28 hemm kollox dawk. M'għandix idea. Naf illi wasalt wave 12 għandekum u f'kull wave hemm set ġeneralija naf kemm hemm. U l-exercise, għax ovvjament jiena riċerkajt qabel fuq, l-exercise huwa dan. Illi inti u jippreparak biex inti meta moħħok iż-żewġ hemispheres jagħmlu hemisync jgħidula, ġifieri qed tisma' tone frekwenza naħa u tone frekwenza naħa oħra dak li aħna nsejħulhom il-binaural beats. Inti meta żewġ frekwenzi differenti jiltaqgħu, moħħok jaħdem il-kumplament id-differenza tagħhom. Issa, dawn il-frekwenzi, dawn il-binaural beats, dawn ma jagħmlux mirakli, li jagħmlu biss hija li inti moħħok meta jissinkja awtomatikament jekk inti tiffoka mhux fuq tone jew fuq tone, ma fuq it-tone li qed jipproduċi moħħok stess li qed jisma' moħħok. Tismagħhomx b'widnejk daw, għax din hija l-biċċa xogħol kollha. Li inti f'widna minnhom għandek frekwenza, f'widna l-oħra għandek frekwenza, ma qed tismagħhom. Meta daw il-frekwenzi qed jiltaqgħu ġo nofs moħħok u qed jaħbtu, daw qed moħħok qed jaħdem ħanajtek id-differenza ta' bejn iż-żewġ frekwenzi, imma moħħok qed jismagħhom mhux b'widnejk. Għadaj li aħna mhux b'widnejna nisimgħu menti jekk tiffoka fuq dik il-frekwenza li qed jisma' jew qed jiġġenera moħħok, tkun kapaċi tibbilanċja tagħmel hemisync ta' tnejn li huma. U inti tkun kapaċi b'dak il-proċess jgħidlek li inti tkun kapaċi toħroġ għall astral projection. Il-ħoss huwa stramp ukoll li tibda tisma'. Żgur, bil-fors. Jisu jinna, asna. X'inti għandek żewġ frekwenzi differenti. Asna kif tispjegaħ il-ħaġa. Kważi tħossu jivvibra iktar minn hawn tibda tħossu jivvibra. Issu da il-gateway experience miex qiegħda biex inti kull darba li tismagħha tagħmel astral projection, imma biex jitrenjalek moħħok. Li inti ma tiġix bżonnhom iżjed dawn il-binaural beats biex tkun tista' tiffoka fuq iċ-ċentru ta' moħħok u tagħmel astral projection. Issa ma jirnexxilix nagħmilha mingħajrhom. Kif naqbad nisma' lilhom. Jien meta għamilta mingħajrhom, għamilta kont qed naqas biss naf biha il-gateway experience. Inti imma jiena minn meta bdejt, mhux meta qed li inti qed li dawk it-tons. Bad nisma' dawk it-tons. Eżempju, jekk naqbad 7 tons ma jirnexxilix. Jekk naqbad 7 tons oħra eżempju ma jirnexxilix. Imma mbagħad hemm 7 tons partikolari li naqbad nisma' lilhom u jirnexxili nagħmilha. Ġeneralment neqpaw waħed fl-ewwel stadju. Jiġifieri l-ewwel stadju nitkellmu meta ġismek jibda jivvibra u dan u hekk boppum.
Tistemma. Jien naħseb li m'hemmx riċetta partikolari ta' kif għandek tagħmilha, għax pereżempju. Ne, if it's used, Eżatt. kif taħdem għalik. Eżatt. Għax eżempju, Kevin jgħidlek tamela wiċċek il-fuq. Eżatt, Jemma ġejbija. nexxit li xwiċċ il-fuq, nexxit li dejjem wiċċ l-isfel. Meta minna l-workshop ma' Kevin tiftakar kien għalilna qod wiċċek il-fuq, bidejk hekk, raġa għalilna għamilux. Jiena meta kont qed nagħmilha dik il-ħaġa, nasal sal-vibration stage. Nisma' som nipen ġew id-nejja u narġa' naqa' lura. Mbagħad darba minnhom issa qabżit li approvajta ma nafx kemm il-darba fuck it. Attensija, għat jien norqod wiċċ l-isfel, għat wiċċ l-isfel. Meta għamilta wiċċ l-isfel u għat ħanamela provajta, ħassejt ninaqa il-fuq, ta' li taqa l-isfel, mux il-fuq. Ma jien il-sensazzjoni kienet li jienet naqa għal-dari. Se jien kont wiċċ l-isfel, ma tistax taqa l-darek jek kint wiċċek l-isfel, ma jien waqajt għal-dari. Emmek fejn irnexxi li namela u nara li l-nifsi riqet u l-mara rieda. Issa mbagħad meta ġejt biex indur, ma stajx indur, ma konx naf kif indur, ma konx naf kif tista' tiċċaqlaq vjara. Ma tkunx taf x'taqbad tagħmel. Ma tkunx taf x'taqbad tagħmel, għax imbagħad taf kif dort. Aħħar darba lil-Kevin għatta. Ġieli tkun qed tiflowtja fuq lajlo fuq il-baħar u tinqeleb hekk għamilt. Issa jien ħanajdlek x'għamilt jiena x'bdejt narajna u x'immaġinajt jiena biex għamilta. Jien bdejt nimmaġinani sejjer hekk, isni fuq rocking chair. Ma bdejt sejjer hekk. Fiżikament ma bdejt sejjer hekk. Ma bdejt nimmaġinani sejjer hekk. Mbagħad hemm min jgħidlek immaġina jew ħabel nieżel mis-saqaf, jew sellun. Jien immaġinajt dan is-sellun, immaġinajt sellun, watt ħanaqbad maskaluna u nibqa' tiela. Meta kont qed nagħmilha wiċċ il fuq, kienet qed tiġini iktar faċli li nimmaġinah. Meta kont wiċċ l-isfel ma bdejx nimmaġinah. Allura rrid tinsib xi ħaġa alternattiva tal-ħabel jew tas-sellun. Allura ħan għamel dal-moviment ġo moħħi ma qed nimmaġinah. U lejt. Jien bdejt Ma rnexxitlix darba. Il-ħaġa hija stramba għax jiena li bdejt nagħmelu jisek tibda tara shapes, kuluri, blu fil-vjola, skurek. U tara jisom cymatics hekk dak il-ħin. Mbagħad kif toħroġ men tħossok jisek mhux bħalek eżempju ta' allura, jisu xi ħadd kelli l-liżar fuq u xi ħadd ġibed l-liżar minn fuqi. Ħassejta jien dak il-feeling li differenti. Xaħat jiġbidlek għalla xi ħaġa minn fuq. U jisni leqpa bajna jagħmlu mbagħad kif mhux tiftaħhom messaġġ għajnejk imma kif tibda tara mbagħad jisek fejn qiegħed men. U rajt li għalla nnifsi men. What the fuck man. L-ewwel. Let's mindfuck, Għetlek ma l-ewwel fakkjat li moħħi, infatti kull meta nkun ħammur narqot dejjem nipprovajet, ġifieri nisfa' dawk il-tones. Imma ara staf skoprejt li jekk tkun qed tibża ma jirnexxilekx. Jekk ikollok ħsieb fuq moħħok ma jirnexxilekx. Jekk tisforzaħħa naħseb ukoll. Mhux jekk tisforza, għax dejjem jisni sforza jiena ħaġa dejjem nasalsa dik il-biċċa li tivvibra u hekk imbagħad daqshekk. Jidħol ħsieb ġo moħħi inti taf x'inhu. Imma insomma fakit. Dal-aħħar meta għamilt raba darba. Raba darba rnexxietlek. Raba darba kienet mind fucking blown. Għajdilna. Dik kienet interessanti tiegħek. Għax jiena kif ħriġt l-istess qed inleba men kif ħadd iċċaqlaq, kif titmur x'imkien men. Kont tkellimt ma' ħabib tiegħi Ġanni għalli xina għalli mort rajt l-univers kollu affarijiet los jgħan kif jista' jkun jirnexxielhom in-nies. U qed irrid nitgħallem xi ħaġa minn di. Daqshekk bum, u ħadetni ġo post vera kien modlam u skur u jisu kien hemm xi ħaġa jisu ġebla jew xi ħaġa hekk. U jisnu minna beda ħireġ il-kliem hekk id-diskussjoni u jisa kienet ta' questionnaire il-ħaġa. Fim diskussjoni li taħseb li kienet ħolma biss. Il-problema taf x'inhi għax kont aware tas-sounds ta' madwari, is-sounds madwari ġifieri.
qed nisma' l-condition għaddej. Ftit qabel ġifieri qed nisma' l-missieri jidej. Kelli esperjenzi strambi waqt il-ħolm ta' ġifieri. Le, ma tkun konxju ta' sounds barra, mux waqt il-ħolma, ġifieri konxju tal-air condition għaddej, konxju eżempju naf. ħafna affarijiet oħra, eżempju għandi l-gwardarobba tfaqqa kultant, toqgħod tfaqqa bl-air condition. Tamel ħoss, blaħ. Normali. Ġifri kont konxju ta' dal-affarijiet għaddejjin. Ma nistax ngħid li hija ħolma. Interessanti, Għax kieku konti qed ħolma, konti qed rijet u ma nisma' xejn. Punto basta li jien naħseb għax jiena qedlek dal-aħħar ħlom dawk 3 ħolmiet. Jiġifieri, jew meta noħlom. Ħlom bija u. Ħlom dik ejju. Dawk 3 ħolmiet alla. Pija ma noħlomx jiena. Id-diffiċli biex noħlom. Jiġifieri vera fucking boring l-irqatti għax torqod. Għalaq tajnija bum, ftaħ tajnija ġejt. Lejna l-ħolm tiegħi vera ċar il-ħolm tiegħi. Imma l-problema li għandi li kif inqum ikun għadu frisk f'moħħi, iktar ma jgħaddi l-ħin iktar ninsieħ. Imma għandi ħolm li kienu baqgħu sallum il-ġurnata niftakarhom ċari. Insa l-kwexxina li kelli. U tabdek il-diskussjoni ma dix xi ħaġa. Dil-entità jansejħu l-entità, ma nafx kienet. U toħodni fi-stanti fejn, eżempju, ftit qabel ma mill dil-biċċa xogħol kelli podcast ma' David. U bdejna nitkellmu fuq l-esperiment tal-entanglement. L-split experiment. U dal-aħħar tħalt iktar fih wara dell-esperjenza għaxix. Għax jiena il-David għetlu il-particle kienet konxja, tiġi observed. Imma dell-entità spjegatili li mhux il-particle kienet konxja u qed tiġi observed, imma dik il-particle ħloqta jien bil-kuxjenza. Fimt, ġifieri l-kuxjenza tipproġektja r-realtà. Proġektja r-realtà. U dak kollu li qegħdin naraw qudiemna nagħmluha aħna. Eżatt. Immaġina li għandek dil-collective u qed tipproġektja r-realtà. We may be sitting on somebody else's chair. Ġifieri aħna nafu mikrobu annimal, dal-annimal ma nistgħux naraw. Mhux bil-fors immaġina, mhux bil-fors immaġina li l-kuxjenza ta' kulħadd qed tipproġektja r-realtà. Mhux hekk. Fimt, ġifieri qed tipproġektja r-realtà f'simulazzjoni. Fimt mhux eżattament għarajt bħal dak li kienu għamlu tas-Simpsons. Tas-Simpsons ma nafx jekk rajtux dak il-video tas-Simpsons meta jidħol fuq xar Homer u mbagħad jibda jespandi. Alla mbagħad jerġa' jiġi fuq ras Homer. Imma le mhux hekk, jiġifieri eżempju inti qed toħloq il-kuxjenza, jien qed noħloq il-kuxjenza u flimkien qed noħloq ir-realtà. Mbagħad bdejt nidħol f'di tal Heisenberg observation danaw tal-split experiment. Fejn Double split experiment. Da pratikament edha hemm del ħaġa ma nistgħux nispjegawha. Imma jekk toqgħod tħares leha ir-realtà tiġi mhux materjali mbagħad. Kif qed noqgħod infittex dal-aħħar ġifieri jekk vera dil-esperjenza li kelli kienet xi ħaġa li hija reali u mhux proġettja moħħi. Naħseb li kollox moħħna jipproġettja. Imma jien nassumu li mhux qed jipproġettja moħħi. Li kienet biżżejjed reali għalija li taħtni ħafna informazzjoni fejn għamilt ċertu żbalji fil-passat u ġejt konxu tagħhom għal xi xmarru ħafna affarijiet ħżiena f'ħajti fejn isma' kelli parti mit-tort u stajt nagħmel affarijiet biex nirranġhom u ma rranġajthomx. Fuq kollox ta' ġifieri mhux ġast fuq l-aħħar esperjenza ħażina li kelli f'ħajti, imma fuq tul ta' ħajti. Iġġibek awwer ta' ħafna affarijiet. Issa jekk hux moħħi iddeċida li jagħmilhom delete u mbagħad f'daqqa waħda waqt din l-esperjenza isma' għamil dik ħażina u dik ħażina.
jew jien naf il-probabilità ta' dil-ħajja x'inhi. X'inhi xi xedin hawnhekk. Għal xi xedin nesperjenzaw dir-realtà, sa jiena suppost nagħmel ħobs mhux podcast, kif ġejt nagħmel podcast hawnhekk li hija stramba kif fuqgħu l-affarijiet jisob synchronized. Synchronicity, Kif int għajna jena u inti. Kif ekku. ħafna affarijiet strambi f'dir-realtà kif. ħafna affarijiet vera strambi. Għalhekk dal-aħħar qed nikkwestjonja ħafna affarijiet u qed neqpa' nikkwestjonjhom. Eżempju, irnexxieli naqta' il-ħaxixa u ħafna mid-drogi, l-affarijiet drogi, ħaxixa eżinnu naqra affarijiet oħra. Ġifiri dak irnexxieli naqtaħħa inti irnexxielek ukoll. Jiġifieri in a way jekk tgħid isma' rrid nagħmel din irnexxielek tagħmilha. Somehow. Choices, sajan. Jien naħseb kif dejjem ngħidlek li aħna dejjem għandna choice li tqum filgħodu tagħmel xi ħaġa minflok oħra, dejjem għandek set ta' choices. Jekk ħataddem minn dik it-triq taf tiltaqa' ma' dik il-persuna, kieku għaddejt mit-triq l-oħra naf niltaqa' ma' persuna differenti, li tgħidlek kelma u titfak tajjeb jew titfak ħażin. Eżin dejjem għandna l-għażla. Jien hekk nemmen, però nemmen ukoll li meta ma naħobx insejħlu destin, meta inti l-calling tiegħek tkun li inti sajan rid tagħmel il-podcast, b'xi mod il-ħajja ġalitek dejjem toqrob viċin ta' nies jew okkażjonijiet fejn inti ħaġġalek tagħmel il-podcast. U kultant għalhekk dejjem ngħid jien li l-ħajja kultant titfak f'masġar iswed imdallam. Imma dejjem hemm it-triq tad-dawl, u mbagħad għandek l-għażla tiegħek minn fejn tittgħaddi. Importanti li dejjem timxi pass pass. Nex eżempju, għaqt il-nota kejt, minn meta bdejna l-podcast hekk fil-bidu konna vera inti kont wieħed minn tal-ewwel u jisa baqgħet tikber il-ħaġa. Jien minn dejjem konna ngħidlek sajan, konna ngħidlek taqtax qalbek. Jikber il-podcast. Jien mill-ewwel emment fih il-podcast. Amma jiena x'kont nagħmel. Jikber il-podcast. Jien kont ngħidlek u xogħol. Inti kont tgħidli Mirko kien jgħidli li nittajba l-podcast. Dejjem kont ngħid il-podcast ħajjikber. Kont negattiv fuq ħaġa. Lejjem minn dejjem kont pożittiv ħafna fuqha u jiena lek għatlek. U għadni eżempju fis-sens dil-ġemma għatlek il-ġemma l-oħra għatlek kien għamwet għalli aħjar għalli Kit jiprezenta xiktar artikolat fil-sujġett u jena għatlu jikun tal-ostja kieku. Fil-sens għax naf li għam xaħat aħjar minn li jista jiprezenta jgħamil da xogħol aħjar. N-nis lejlek uħobbu zaħjar, no, n-nis lejlek. Mux kulħat. Inti għandek il-limit tijak, fimt? Mux kulħat ikun jipreferi, jekk imma per eżempju jien nħu pjaċir. Ma l-kulħat ħanini. Nħu pjaċir eżempju. Tikkontenta l-kulħat, tafx tagħmel arma bil-ġilat. Għax kulħat tħobbu l-ġilat. Dejjem ħasseb il-ġaħat li ħajgerger xi ħaġa. Dikku naf jew għax bil-Malti, jekk titkellem bil-Malti għax jgħidlek għax ma titkellimx bl-Ingliż. Ejwa. Ġifieri dawn l-affarijiet nafuhom, imbagħad il-Malti ekku, sfortunatament. Imbagħad tfajnilhom waħda bl-Ingliż għalhawn għall-ħara. ħabbarra biex English. X'tagħmel sajan? Xej. L-importanti taf x'inhi? Imma eżempju. Keep the momentum. Dik alright. Imma eżempju l-destin laqqa ku għandna tipo l-istess idea kultant fuq ċertu affarijiet hija vera interessanti għax ma tantx hawn min qiegħed informat daqskemm informat inti l-informat iktar minni fuq ċertu affarijiet. U fis-sens li naqblu fuq is-suġġett, dik hija stramba. U meta kont jgħidlek l-ewwel darba li nara niġi nuri wiċċi m'hemmx għalfejn. Nara li jiena nħoss li jekk ma turix wiċċek tkun qed tikkontribwixxi għat-tabu. Għax dan is-suġġett sfortunatament anzi issa qed jiġi mainstream kif bdejna nitkellmu l-ewwel. Isu f'daqqa waħda in-nies qed jaċċettawh. Jien qed nindun anke fuq il-paġna kuntat Jufu Malta. Qabel kont niblokkja
Miżerjament ħanajlek. Tnej minn nies li ta' kuljum. Ostja. Min ipalla fil-vojt, min jipprova jirredikola s-suġġett, jew tipprova tirredikola Skont kif komment. ċajt. U le ċajta ġelet fajta jien. Mhux hekk hu. Mhux dak. Ħanajlek sajja inti tinduna meta tkun ċajta u x'ħadd qed jipprova jirredikola dak li jkun jara li bniedem jirredikola l-opinjoni, l-idea jew ħanajtek il-ħsieb. Għax da tista' ma tkunx ġast idea, tkun ħsieb, tkun saqsejt xi ħaġa. Li bniedem tirredikolah. Xillum kulħadd illum daw il-cyberbullies, illum kulħadd ħiru. Wara keyboard, right? Daqshekk qed suq tal-linja. Kulħadd champion għax għandu karozza kbira, mbagħad jinżel quddiemek u esu sigaret jekk nagħta inteħ ċmajra. Għax fim xi tnajlek, in-nies hekk sfortunatament. Allora ma rridx nikkontribwixxi għat-tabu. Ara ma wrix wiċċu min jaf minnu. Għalfej. Ta' suġġett, ħadd ma jaf xejn fuq. Li nafu minn esperjenzi tan-nies u milli naqraw u milli nisimgħu. Aħna li qed nipprovaw nagħmlu hawnhekk hija li nittrażmettu dak li nafu. Għax aħna huwa l-ħobbi tagħna u l-passjoni tagħna li nirriċerkaw fuq dan is-suġġetti. U jiena kif taf inti jiena l-iktar ufoloġija ma ninteressa ruħi fis-suġġetti kollha. Mhux hekk. Kollha. Per eżempju, darba tkellimna li kellna nagħmlu wieħed fuq il-cryptozoology. U jiena dejjem ngħidlek imma Malta u l-cryptozoology bħal inti għat li jisaqsuk ħafna. Ejja, speċjalment fuq il-Bigfoot. Jien dak jinteressan immens dak is-suġġett. Ħafna. U għandi ċertu informazzjoni fuq, ġifieri. Suġġett sabiħ, kieku nipprovaw namlu presentation. Namlu presentation l-annis irriduħ. Għal kemm aħna u Malta, fimni, mhuwiex suġġett li ħadd il-tagħmel u Malta ovvjament. Ma eżempju dir-realtà kif tafatni l-ewwel mill-UFOs siħieri saw affarijiet oħra dak kont nisseparahom. Issa l-UFOs u l-ħieri qed naqadhom flimkien. U l-affarijiet tal-poltergeist u affarijiet oħra. Issa fejn tafatni hija deal out of body experience fejn qed naqgħad kollox. Mhux hekk tittamel żgħir. Taħt keffalek naħseb li kollox huwa l-kuxjenza, aħna qed noħolqu dir-realtà u għaxiex qed nagħmlu simulazzjoni. Bdejni għal dik tal-lum. Fuq tal-hypnosis. Tajli għalfejn qbilstu fuq l-astral projection. Everything is connected. Għax inti fil-verità li bdejna naraw aħna min beda jaraħ, min beda jisimgħu, min beda jħossu. Aħna, sekk jiena lilek insaqsik. Insaqsik ngħidlek inti min inti, għajda ġo moħħok. Għajda ġo moħħok, min inti, x'ismek inti? Għajda ġo moħħok, tgħidilix. Smajta? Tismaħħa, smajta? Min semaħħa? Widnejk semaħħhom? Jien biss. Inti smajta, inti min inti, il-kuxjenza tiegħek. Mela, aħna conscious. Fimt għandna kuxjenza, għandna consciousness. Fimt, kollox jiġi projected minn hemmhekk. Ta' palma dejjem ngħidu jiena u inti u li aħna transceivers. Li aħna nirċievu, nittrażmettjaw. Għalhekk kultant nibda naħseb ta' li ċertu affarijiet nagħmluhom aħna, nimmanifestawhom aħna. Ne, ir-realtà kollha jiena kif spjegat li di xi ħaġa li kelli da, ir-realtà kollha qed nipproġettjaw kollha flimkien. Jiġifieri jekk għabex kienu jaraw l-anġli. Issa naraw il-UFOs. Mhux hekk xi ħaġa teknoloġika. Issa llum arġajna din naraw xi ħaġa spiritwali. Spiritwali, eżatt. Orbs. Allora, tipo, il-ħaġa r-realtà jekk jiena għat il-konxu kollu flimkien, għat il-proġektja il-realtà li għaddejn bħalissa minna. Fim, dik l-esperienza li kelli jiena ġifieri ħaditni l-ura meta kont żgħir ukoll l-out of body, fejn meta kelli d-diskussjoni ma' dell-entità. Ġalitni naħseb fuq affarijiet li għamilt żiena meta kont żgħir jiena. U tipo stjamen kif għamil dik xi ħaġa differenti kant kun ħafna ħjar.
fuq żbalji żgħar, ġifieri li choices u qalbi. waslu għal-affarijiet ikbar. Imma kif noqbad ngħidlek, minna l-ħaġa ħriġt iktar wajs. Fimt? Ekku. Ġifieri jekk għarrejt immaġinajtix dil-ħaġa, jekk jien naf jekk kienx ħolma jew xi ħaġa. Itallimt eżaġerat minna, itallimt Il-mikrofon, sorry. Itallimt iktar f'daw l-4 xhur milli ħanejtek, f'daw l-esperjenzi u l-affarijiet oħra milli itallimt tul ħajti kollha. Eżempju, għax issa jgħid one point fejn ismandi dell-ideoloġija ma nafx kollox, ovvjament, imma naħseb li għandi da set ta' knowledge li għalija jagħmel sens għal xi xietaw. Naħseb tiskopri as you go along ta' wkoll. Mhux hekk, imma le, imma dik kienet esperjenza tal-ostja u Jiena naħseb li aħna qegħdinaw biex nitalmu, aħna qegħdinaw biex tkabbar il-konxu tiegħek. naħseb. Tagħmel evolution. Evolution of consciousness. Ma Kate, qabel ma nagħlqu għamilna CA5 ma rajna xejn, ġejt jiena. Ejja. Forsi niġi li jmiss. Li jmiss. Ħadd gost intqajt man-nies u xi sema ġennu. Rose tal-alien. Tal-ġen dak l-alien kemm ħelu. Ejwa. Ija tal-qalbi għamiltu warajja, wara d-deska u tiegħi. Jixal. Kemm ħelu. Le tħu pjaċiru tiltaqa' ma' nies like-minded u tisma' l-istejjer ukoll tan-nies. Tisma' l-istejjer. Tisma' n-nies apparti għax hija xi ħaġa sabiħa li n-nies japprezzaw dak li qegħdin nagħmlu aħna wkoll. U n-nies taħsibx li ma japprezzawx, in-nies japprezzaw. U jkunu looking forward għalihom daw l-events. Ġidija xi ħaġa li ħanajtek bdejnija so kamil darba minni, għadit telet darba, u xek, telet event. Tielet jew raba. Le, tielet. Tielet, għax il-raba għadni ma milċ id-dejta liħ. Pero r-raba event ħajkun l-axħar wieħed għal-sajf. Għax il-qoddim nixtieq proġett ieħor żgħir, ovvjament pass. Għax n-nies jitolbuk, kultant n-nies jitolbuk ċertu affarijiet li irridu ġibu qoddimajni jom li aħna dana mux full-time job tagħna, jiena għadni ġej minn ġurnata xogħol Ikollok l-impenji tiegħek ukoll. Bħalissa xtaqt irqatt. Imma nieħu pjaċir niġi hawnhekk u noqogħdu nitkellmu dak. Anki għall-events jisaqsuna. Anki għall-events, biex nagħmlu diskussjonijiet, imma żgur. Il-lok problema. Imma il-loġistika. Ma ninsewx li hemm element ta' flus ukoll fil-nofs għax inti jekk inti ħatik risala di ħatiġik il-flus. Fimti ġi dan aħna meta tagħmel daw it-tip ta' eventi, n-nies jgħu għax ma tagħmilx event. Hija alright sabiħ. Alla ħares ma jkunx. Proġetti alla ħares ngħidlek kemm għandi proġetti ġo moħħi, imma ħin ovvjament spejjeż ukoll u għax barra. Għodda Mike Soffa. Għodda, anzi Mirko. Mirko. Għax kifu ma jisir xejn, naħseb. Mirko Power Station għandu. Nasu għas il-Power Station manda. Xatil għandu Mirko. Bil-motu. F'sena? Le. Sena u xaħġa. Ġifir kabbarna na komunita u ekku. Mara. Mux jett niprofaw kabbarna l-following u mux jekku. Mux jett niprofaw noħolqu religjon, imma jett niprofaw namlu. U lex religjon. Nqajmu kuxjenza fuq dal-affarijiet. Awareness il-nies. In-nies għandhom maġ kbir għal dan is-suġġett. Ħafna nies jibżaw jistaqsu fuq. Da mhux qegħdin nindoktrinaw in-nies bl-idejat tagħna. Aħna li qegħdin nippruvaw nagħmlu hija li nagħtu l-ispazju lin-nies biex jixxerjaw il-ħsibijiet tagħhom mingħajr ma jiġu irredikolati. Għax sfortunatament dik illi jiġri n-nies ħafna minnhom jibżaw illi jiġu redikolati. Jiena tajx kemm niltaqa' ma' nies u jew jibatu li email imma places semminix. Semminix, eżatt. All right. Jew niġi ma nurix wiċċi u mbagħad ma jiġux. Fimt. Dik problematika. Inti fil-bidu niftakar.
inti jara kux vera, fil-bidu kontat li għat li dak iż-żmien, konġ bajt najt nis biex jiġu ma jiġux, l-ewwel jgħidu li ġejjin u mbagħad ma jiġux, arissa issa le, sa bil-kontra. Sa kull minn tajt jiġi, mhux vera. Imma mhux issa xlaqqas xorta da hemm dak U jkun hemm dak l-element żgħir. Jattilu wiċċi mal-ewwel. Tattilu wiċċi niġi. U xorta ma jiġux imma. Ma ngħidlek x'inhija sajjan, illum il-ġurnata. Ħasret sitt darbiet ħasret. Istja. Ejja, u nafax xiex tibża tiġi. Għax tibża, Ifimni nifhimhom ċertu nies għax ikollhom pereżempju ċertu pożizzjoni fuq ix-xogħol. Jew nifhimhom illi għax pereżempju jekk jiena ħanajt storja nagħmlu mod jiena naħdem x'imkien. Il-bieraħ rajt dak l-episodju tal-isptar. Kieku jiena kont ners u ħaniġi ngħid nirrakkonta storja fuq il-post tax-xogħol tiegħi. B'rispett kollu ma rridx nurri wiċċi. Fimt, ġifieri nifhimhom in-nies illi naqta backlash. Ikun hemm naqta backlash għax sfortunatament hawn l-injoranza fil-pajjiż. Mhux fil-pajjiż fid-dinja ta' ġifieri mhux hawn Malta biss. Però again, jiena m'għandix nitlef, tipo jiena fejn naħdem jiena jafu fuq xiex nitkellem ġieli ħadtilhom rashom ġifieri fuq dan is-suġġett. U kien hemm min anke kien xettiku, llum il-ġurnata forsi inqas xettiku, u llum il-ġurnata qed japprezza dak li qed nagħmel anke ġifieri kien hemm min qal li nixtieq niġi għall-events. Ġifieri dawn kienu nies li saftet ta' żmien ilu kienu letteralment they dismiss the subject. Però għalhekk dejjem ngħidlek sajjan inti bnejt moviment għax b'dan il-podcast sewwa minnu ħareġ xi ħaġa oħra, minna ħarġet xi ħaġa oħra, mela minn dal-podcast ħareġ Riki. Ngħidu kuntat Jufo Malta kienet qed hemmhekk, imma ngħidu ħriġt jien minna wkoll. Allora kif tħalt ma' seħebna Umberto fil-kuntat Jufo Malta, issa ra kemm kibret ukoll kuntat Jufo Malta. Ġifieri għalhekk għatlek qed toħloq moviment. Riki sejjer tajjeb bil-podcast tiegħu. Mela Riki għandu il-talks tiegħu kif jitkellem u fuq suġġetti tiegħu li jifhem fihom ovvjament aħna għandna tagħna. Jien għandi tiegħi, ara kemm ħarġu. Anti awtomatikament hekk qed tiġbor dawk in-niċeċ ta' nies. Illi min irid jitgħallem fuq l-ufoloġija, mela jew ħajsib fejn. Jekk iridu aktar spiritualità, ħajmorru għand Riki. Ġifieri ara daqsxejn, f'sena dan qegħdin ngħidu. Impressjonanti kienet il-ħaġa. Għalhekk kont ngħidlek sajjan. Tħarissa l-punta ta' mnieħrek, stenna u wara. Sa naraw xemma l-futur mela. Jien għatlek jien lejla ħassibni ngħinek. Nirringrazzjak Kit. C5 li miss namlu qabel xhur waħda live naħseb qabel. Bil-qabel. Għal meta taħseb tippjana C5 għall-aħħar? Għall-aħħar għall-aħħar. L-aħħar ta' Settembru. L-aħħar ta' Settembru. Ngħidlek il-verità bdejt nara għax fit-27 ma nistax. Allora ħajkolli nagħmilha fil-4 Oktober, 99%. Fl-4 Ottobru? Fl-4 Ottobru. U ħajkun l-aħħar event tas-sajf. U mbagħad ovvjament naraw x'nivvintaw għandi ta' pjanijiet ta' naraw x'nivvintaw għal maħniex ħan insewhom in-nies imma. Għandna waħda Mendru. Għandna waħda Mendru qed appjanata wkoll. Dika tkun sabiħa. Interessanti. U nixtieq ngħid xi ħaġa żgħira fuq Andrew. Andrew huwa persuna vera professjonali, persuna tal-ġen, bravu, leħnu xejja, leħnu biss jipnotizzak. U nirrakkomanda ħafna, anki ġifieri mhux hypnotic regression bħalma minna aħna, hypnotherapy, ġifieri jien lejla beda jispjegali x'ina ovvjament il-tikka żgħira li naf bħalma jaf kulħadd. Manki jekk tkun ikollok xi vizzju u beda jgħid li anki pereżempju taqta' sigaretti, ikollok pereżempju xi past trauma so hekk, anxiety. Jien pereżempju jiena m'iniex joqgħod li mbagħad bl-ansjetà. Imma unconsciously ikollok anxiety li ma tafx biha, li ma tkunx addressjajta. Meta kont fuq dak is-siġġu jien x'anxiety l-ostja xejn fl-ispazju kont. Tinħal. Anki Riki
Riki x'qallu l-istess kelma bħal matlu jiena, sa jien ma kontx hawn ma tagħmilha Riki. U Riki ma kienx hawn ma tagħmilha jien. Kont barra. Għadna l-istess diskors jiena u Riki. Konna din kont jgħid ħażin. Inti kont atlit. Insomma, ma grazzi Kate. Għalli jmiss mela. Grazzi li segwaċi tal-li segwejtuna sawek. Nishtiq nirringrazzja l-sponsors tagħna, Tri Automotors li ssibuhom Victory Street Ħarqormi, il-patrickprince.com, l-Tashmur Caterers u Floor and Wall Solution li ssibuhom fuq il-Facebook page tagħhom. Grazzi u narakom għalli jmiss.